L-aħħar starriċ tal-Awtorità tax-Xandir wera li matul l-istaġun tas-sajf l-aħbarijiet ta' One laħqu udjenza massima ta' aktar minn 58,000 spettatur. L-istarriċ tal-Awtorità tax-Xandir wera wkoll li l-istazzjonijiet One żammew posthom fost l-iktar segwiti, b'udjenzi b'saħħithom li laħqu l-eluf u jaqbżu bil-kbir dawk ta' Net News, tant li f'ċertu jiem l-udjenzi huma 3 darbit aktar minn tan-Net. L-udjenza massima l-One News tlaħħaq 58,104, waqt li dik ta' Net kienet ta' 34,670. Meta wieħed qabbel l-udjenza medja ta' One News ma' dik ta' Net News, jirriżulta li l-udjenza li tara l-aħbarijiet ta' One hija d-doppju ta' dik ta' Net. L-istarriċ wera wkoll li One Radio żamm postu bħala l-aktar stazzjon tar-radju segwit b'24.6%, segwit minn Bay Radio b'udjenza medja ta' 15%. Net FM kellu udjenza medja ta' 8.6%. Fost oħrajn, il-programmi politiċi fuq One Radio fil-faxxa tan-nofsija kellhom l-akbar udjenzi, bl-eċċezzjoni ta' jum wieħed, waqt li l-programm Sibt il-Punt li jixxandar kull nhar ta' Sibt kien l-aktar programm ta' diskussjoni segwit fuq l-istazzjonijiet tar-radju. Lejlet skeda ġdida, ċ-Chairman ta' One Jason Mikallef laqab b'sodisfazzjon dan l-istarriċ u tenna l-impenn tiegħu għal aktar ħidma. Jekk tara dak li għandu x'jaqsam ma' One Radio huwa 3 darbit aktar popolari minn Radio 101. Dak li għandu x'jaqsam ma' One TV huwa doppju aktar popolari minn Net TV. Naturalment ukoll nkun qed nirreferi għall istazzjonijiet privati l-oħra u dan jimlina b'sfida kbira propju lejliet iż-żewġ skedi tagħna, skedi kbar ħafna, l-iskeda tal-ħarifa u wkoll lejliet bidu ġdid ukoll għal dawn l-istazzjonijiet. Se nkomplu ninvestu f'dawn l-istazzjonijiet, konna qegħdin ninvestu fix-xhur li għaddew u allura mill-ewwel ta' Ottubru n-nies se jaraw skeda kompletament ġdida, dera kompletament ġdida l-istazzjon One u wkoll se nkunu qegħdin nitkellmu fuq investiment ġdid tax-xhur li ġejjin biex inkomplu nilqgħu għall-isfidi kbar teknoloġiċi fix-xandir lokali.